Helen Gawci ppreżentat ittra sabiex jiġu investigati il-finanzi tal-Kunsill Lokali tal-Gargur. F'kummenti li tat lil NetNews is-Sindku Nazzjonalista li servit bejn l-2019 u l-2025 spjegat illi ppreżentat ittra lill-Awditur Ġenerali sabiex jiġu investigati il-finanzi tal-Kunsill b'mod imparzjali ħalli toħroġ il-verità kollha. Illum ġejt hawnhekk nippreżenta ittra lill-Awditur Ġenerali biex ngħidlu jinvestiga il-finanzjament tal-Kunsill Lokali tal-Gargur taħt it-tmexxija tiegħi biex toħroġ il-verità. Helen Gawci spjegat li matul il-jum tal-ħamis flimkien mal-Kunsilliera Nazzjonalista Marlena Hassan ippreżentaw mozzjoni sabiex l-Awditur Ġenerali jintalab jinvestiga l-allegazzjonijiet li saru mill-Partit Laburista fil-konfront tagħha bil-Kunsillieri tal-Labor jitolbu sabiex issir investigazzjoni mid-Direttur Ġenerali tal-Kunsilli Lokali Emil Vassallo, l-istess direttur illi fl-aħħar jiem kien mistieden fuq is-Super One biex jitkellem dwar dak li ġara fil-Gargur mingħajr biss investiga il-każ. Il-bieraħ ressaqt mozzjoni jiena biex isir dan u n-naħa tal-Labor ma ħassuhomx komdi li jsir biss mill-Awditur Ġenerali. Iridu wkoll li ssir min-naħa tal-Gvern Lokali. Sa meta dan il-Gvern Lokali l-ġimgħa l-oħra kien jgħid fuq is-Super One u beda jisaqsu xi mistoqsijiet mingħajr ma investiga beda jwieġeb. Helen Gawci tenniet li minħabba l-fatt li ma għandha xejn xtaħbi għażlet illi tmur istess għand l-Awditur Ġenerali sabiex ikun hemm investigazzjoni imparzjali. Jinedaw biex toħroġ il-verità biex in-nies ikunu jafu l-verità kollha għax m'għandna xejn x'naħbu. Fl-aħħar elezzjoni lokali li saret fil-Gargur il-Partit Nazzjonalista ġab maġġoranza assoluta ta' aktar minn 62%.